Wara sentejn u nofs nieqes mill-Kabinett tal-Ministri, Anton Refalo għall-ġurament tal-ħatra bħala Ministru għall-Politika grajga u Sajd, drittijiet tal-Annimali u protezzjoni tal-Konsumaturi. Iċ-ċerimonja tal-ħatra saret fil-Palazz tal-President ta' San Anton it-Tlieta wara nofsinhar meta nħatar mill-President ta' Malta George Vella fil-preżenza tal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Il-ħatra ta' Refalo, veteran fil-politika ta' pajjiżna, saret wara li l-Prim Robert Abela ħabbar li l-Ministru Clint Camilleri nħatar tal-Ministru għall-Għawdex, dan biex jimla post id-deputat Justyne Caruana li t-tnejn irreżenjat mill-kariga. Fl-ewwel kummenti tiegħu Anton Refalo qal li ser jaħdem biex isaħħaħ il-jeddiet tal-bdiewa u sajjieda għax qal huma pilastri importanti għall-Gżejjer Maltin. Nirringrazzja l-Prim Ministru tal-fiduċja li wara fija, u għedu lealtà u ħidma favur Malta, favur il-poplu Malti u għawċi. F'kummenti lill-ġurnalisti fit-tmiem il-ġurament tal-ħatra, il-Prim Ministru sostna li jinsab ottimist li bit-tmexxija tal-Ministru Refalo il-qasam tal-bidja sajt u drittijiet tal-annimali ser jieħu spinta il-qudiem. Tena wkoll l-entużjażmu li pajjiżna għandu kabinett u gvern b'saħħtu biex iwettaq ħidma sfiqa. Ħafna iżjed xogħol, il-Ministru Refalo diġà tkellimna u entużjast biex ikompli jaħdem biex ikompli jtejjeb is-settur, ikompli jtejjeb id-drittijiet ta' dawk kollha li se jkunu milqutin bil-ħidma ta' dak id-dekasteru. Ottimist li għandna tim tajjeb ta' Ministri u Segretarji Parlamentari kif ukoll grupp parlamentari b'saħħtu biex inkomplu nimplementaw il-politika tal-Gvern. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.